Jifhem diffiċli għal min fortunatament qatt ma ġie fil-bżonn li jifhem kemm donazzjoni tal-organi hija importanti. Amy Camilleri ġiet bżonn donazzjoni ta' kilwa darbtejn u fortunatament sabet l-rabata jgħinuha. Kien fl-2001 li nstab li l-kliwi tagħha waqfu jaħdmu u kellha bżonn 4 sigħat kuljum ta' dialysis, jiġifieri mqabbda mal-magni biex il-kliwi tagħha jkomplu jiffunzjonaw b'dan il-mod. Sakemm omma offritilha kilwa minn tagħha. Bistaħt din il-kidni jina bdejt nix ħajja normali, ġviri, kelli żewġ titfal ukoll. Imma kif ngħid dejjem ngħid il-transplant is not the cure, is the perfect medication. Ġifieri inti xorta il-kilwa minn hawn minn hemm xi drabi oħra ħatajja, ġifieri mhux għal dejjem. F'2014 kelli rejection ta' din il-kidni tal-mami, ġifieri kelli nerġa' bżonn nerġa' nagħmel dialysis biex nerġa' nibda ngħix. Mill-ġdid Amy spiċċat fuq il-magni bħajjita tinbidel għal kollox b'restrizzjonijiet kbar. Għalmi ma jafx min ikun jirin il-failure, ġviri hemm ħafna il-quality of life mhux daqshekk tajba. Ġifieri ma nistgħux nixorbu, fluid intake huwa vera ftit, just pereżempju 1 liter a day, ma tistax tmur it-toilet, ġifieri ma tistax tikol kollox, affarijiet li għal nies normali huma healthy bħal fruit and vegetables aħna ma nistgħux nikluhom, ġifieri mhix quality of life tajba. U oħti f'dan iż-żmien offrit it-tin il-kilwa tagħha wkoll. Friska mit-tieni trapjant li għamlet biss 6 xhur ilu tispjega l-bidu ta' ħajja mill-ġdid tat-tieni darba. 6 months ago ġejt transplanted tieni darba, ġifieri it's a new life, ħajja ġdida l min jafni, ġifieri nbdilt kompletament. Tista' tgħix ħajja normali, tixrob tiekol, tkun kompli mal-familja, kompli mat-tfal. U minn hawnhekk nirringrazzja minn qalbi lill-uħti ta' din il-ħajja ġdida li tatni. Mhux kulħadd għandu l-fortuna li jilħaq isib donazzjoni tal-organi qabel ikun tard wisq u għalhekk Amy ddedikat ħina għal Kidney Support Group u tixtieq tqajjem għarfien biex iktar nies jinkitbu fir-reġistru ġdid tad-donazzjonijiet tal-organi u wara mewthom ma jħallux li l-organi tagħhom jeħlew. Blan li iżjed nies ikunu jafu dwar kemm ibatu l-pazjenti li jsofru minn mart tal-kliewi u kemm donazzjoni tal-organi hi importanti għalihom, il-Kidney Support Group se jorganizza numru ta' attivitajiet fil-ġimgħat li ġejjin. Fid-9 ta' Marzu għal-jum dinji dedikat lill-kliewi, il-grupp se jorganizza sensiela ta' attivitajiet fil-fojer tal-Isptar Mater Dei, inkluż it-testjar tal-pressjoni tad-demm kif ukoll taħdidiet dwar in-nutrizzjoni bit-tema tkun l-obeżità. 3 ijiem wara, jiġifieri fit-12 ta' Marzu, issir il-Kidney Walk minn Tinje Point sal-Belt Valletta blan li jitqajjem għarfien dwar dak li għaddejjin minnu il-pazjenti li jbatu bil-kliewi.